Lodwa tajba l-kulħadd lilkom hawnhekk preżenti fis-santwarju, lilkom li qegħdin issegwuna permezz tal-midja soċjali, partikolarment intom l-anzjani u l-morda li qegħdin issegwuna permezz tal-UTV. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kull 25 ta' Jannar infakru l-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl. Illum il-Knisja tfakkar żewġ dixxipli illi ħalla warajh Pawlu. Wieħed kien jismu Titu u l-ieħor Timotju. Wieħed poġġieħ raj fil-Knisja ta' Efesu u l-ieħor fil-komunità il-Knisja ta' Kreta. Lilhom indirizza ittri, littra lil Titu, littra lil Timotju, insejħulhom littri pastorali li San Pawl ħalla pariri mill-iktar siwja. Ejjew niftħu qalbna għal dak li se nisimgħu illum u nitolbu biex il-merħla ta' Kristu dejjem ikollha raja skont il-qalb ta' Alla. Ħuti, nitolbu maħfra minn nobjietna. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha, u lilkom ħuti itolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem, nitolbu. O Alla, inti żejjint il-San Timotju u l-San Titu bil-virtujiet tal-Apostlu. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art. U hekk jistħoqilna naslu fis-sema pajjiżna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tat-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla, Apostlu ta' Kristu Ġesu, skont il-weda tal-ħajja li hi fi Kristu Ġesu, lil Timotju, ibni l-Aziz, grazzja, ħniena u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Irroddu ħajr l-Alla li lilu nqim b'kuxjenza safja bħal missirijieti, hekk kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi lejlu nar. Meta niftakar fid-dmuħ tiegħek għalija, tiġini x-xewqa li narak biex nimtela bil-ferħ. Niftakar fil-fidi vera tiegħek, fidi li l-ewwel kienet ta' nantek Lloyd u mbagħad ta' ommok Ewnieki. U li ma għandi ebda dubju li fik ukoll. Min barra fek infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' jdejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhiedar Sidna, anqas minħabba fija, priġunier tiegħu, imma aqsam miegħi id-tbatija għall-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ħaj lill-Alla. Xandru fost il-poplu kollha l-ġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej.
Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u seta, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għajdu fost il-ġnus, il-mulej saltan. Tassew, id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek u jiġġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxarat tajba lil-fqajrin. Bat ninħabbar il-ħelsin lill-imjassrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u batom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur u qalilhom il-ħsat huwa kbir, ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema l-ħsat tiegħu. Morru, araw, qed nibatkom bħal ħrief qalb il-pup. Teħdux ma'kom la but, la ħorġa, laqqas qrieq u fit-triq issellmu l-ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel jgħidu sliem l-diddar u jekk fija ikun hemm min iħobb is-sliem jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja, kulu jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqgħukom, kulu dak li qedulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna Talla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-kelma Talla illum turina li Ġesu ġie fid-dinja għażel nies bi-storja, ħafna minnhom kienu sajjieda, sejħilhom u wara li sejħilhom bagħathom meta ngħidu l-kelma apostlu xi ħadd li huwa mibgħut. Qed jgħidulhom morru waraw qed nibgħatkom bħal ħrief imma jista' jkun hemm lill-pup. Bħal ħlief qalb il-pup. Toqgħodux tinkwetaw se nkun magħkom. Morru għejdulhom lin-nies is-saltna Talla waslet. Ma dawn it-12 wasal ieħor li nsejħulu apostlu. Għalina doppjament. Għalina n-nies ta' Malta u Għawdex b'saffejn doppjament. Għax mhux biss ngħidulu apostlu, imma ngħidulu wkoll missier. L-apostlu missierna San Pawl. U llum qegħdin infakru 2 minn dawk li għalihom kien missier spiritwali. Hekk importanti li fil-Knisja dejjem kellna missirijiet. Għandna l-ewwel 7 sekli tal-Knisja fejn għandna dawk li ngħidulhom il-missirijiet tal-Knisja. Weldu ħafna wlied bit-tagħlim, bix-xhieda tagħhom, bil-ħidma tagħhom. U San Pawl għamel 3 vjaġġi missjonarji kbar. L-aħħar wieħed
appella biex imur għas-sentenza Ruma għax kien ċittadin Ruman u f'maltempata provvidenzjali Pawlu spiċċa nawfragat f'Malta u ġabilna l-fidi. Illum rajna silta minn ittra li ju qed jibgħat il-wieħed minn dawn illi huwa jqisu bħala ibnu. L-ittra tiegħu hija dik li rajna llum meħuda mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. L-ewwel li jgħidlu jien qed niktiblek Pawlu li bir-rieda t'Alla u ta' Ġesu Kristu din il-ħajja hija fija qed nibgħat lilek għażiż Timotju imma jżid ibni għażiż. Araw meta aħna ngħaddu l-fidi insiru ommijiet, missirijiet, grazzja ħniena u sliem. Jien li qed niktiblek, nawguralek grazzja ħniena u sliem minn Sidna Ġesu Kristu u minn Alla l-Missier. U mbagħad jgħid ir-rott ħajr lil Alla kemm huma sbieħ. Dil-kelma ispirata li lilu inqimu b'kuxjenza safja bħal missirijieti. Hekk kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi. Għalkemm aħna mbedin u ħallejtek tieħu ħsieb il-komunità ta' Efesu u l-Tito ħallejtu jieħu ħsieb il-komunità ta' Kreta, tiġini x-xewqa li narak, nitlob għalik u nimtela bil-ferħ. U mbagħad jgħidlu il-Timotju niftakar fil-fidi vera tiegħek. Fidi li l-ewwel net kienet tan-nanna tiegħek l-irwol tan-nanniet illum. Dak li aħna rċevejna. Hawnhekk kien jisimha Lloyd imma kulħadd għandu l-istorja tiegħu. Il-fidi ta' ommok. Fidi li m'għandi l-ebda dubju it-tiegħek ukoll minħabba fekk infakrek. Ftakar fid-don ta' Alla li tqiegħed fik bitqiegħed ta' jdejja qed jgħidlu. Xi fisser? Li Pawlu kif Malta firex idejh fuq Publiju u ħallijulna bħala laj prinċep tal-gżira, l-ewwel isqof tal-gżira, hekk għamel ma' Timotju u ftakar fid-don ta' Alla minħabba fek qajjem fik il-ħeġġa tad-don ta' Alla. Dak Alla li ma jagħtix spiritu ta' biża' lilek, imma jagħtik spiritu ta' qawwa, ta' mħabba, ta' rażan, ċerta dixxiplina fuqna nfusna. Mela tistħi xejn, ikompli jgħidlu, fix-xhieda li qed tagħti għal sidna, anqas minħabba fija li qed inġorr il-ktajjen priġunier tiegħu, imment minn fejn int aqsam miegħi it-tbatija li qed bagħti għall-Vanġelu. U l-aħħar kelma dat-testament sabiħ li qed jikteb il-Timotju, l-aħħar kelma jgħidha lilna wkoll u tgħidilna l-Madonna ta' Pinu, int li qiegħed id-dar jew li qiegħda d-dar u dalgħodu sbaħ tgħid u jien se nagħmel. San Pawl jispiċċa u jgħid għafda falla. Inresqu issa lill-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna bl-interċessjoni ta' San Timotju u San Titu, l-uliet spiritwali tal-Apostlu missierna San Pawl. Saħħaħ id-don tal-grazzja u d-don tal-fidi fuq ir-rajja spiritwali tagħna, l-isqof tagħna Anton, dawk kollha li jippritkaw, dawk responsabbli mill-merħla, partikolarment il-kappillani u l-arċiprieti tagħna. Dawk li huma responsabbli minn komunitajiet, dawk li jaħdmu fl-isptarijiet, fil-ħabsijiet, fl-iskejjel, f'tant istituzzjonijiet għal fidwa u l-ħelsien tal-bniedem. Nitolbu għas-sisters li jagħtu servizz f'dan is-santwarju u lilkom nitlobkom titolbu għas-saċerdoti li jwettqu il-ħidma, partikolarment f'tant nies illi nisimgħu
ikollhom bżonn ma' min jitkellmu, ma' min jiftħu qalbhom. Il-konfessuri, dawk li jippritkaw ixandru l-kelma talla, dawk li jwaslulna l-Ewkaristija. Nitlob ukoll għall-operaturi f'dan is-santwarju. Għandna diversi lajċi u ħaddiema, partikolarment meta llum se niltaqgħu dawk kollha li għandna l-qalbna dan is-santwarju għażiż. Hekk nitolbu biex din il-laqgħa tal-lejla tkompli tagħti injezzjoni spiritwali li da s-santwarju kuljum jitlobna, len dawk il-pellegrini u lilkom li tiġu żuruna, nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu illum bidu ta' ġimgħa ġdida. Nitolbuk għal ħaddiema fuq il-lan tax-xogħol, għal dawk li qdewna, il-pulizija, in-nurses, it-tobba, il-protezzjoni ċivili kull meta jkun hemm bżonn. Nitolbu wkoll għal dawk li jwettqu ħidma f'periklu biex ma jkunx hemm inċidenti fuq il-lan tax-xogħol. Nitolbu għat-tobba, in-nurses, il-professuri, għal dak il-missier li għandu marda terminali, għal dik l-om bit-tlettuliet li tħabba twiċċa ma' mart ibes. Nitolbu għal dik il-mara li tixtieq wilt bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu qed titlob. Nitlob ukoll għal dak iż-żagħżugħ li se jibda l-mixja tiegħu fis-seminarju. U fl-aħħar u mhux l-inqas nitlob għalik. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Titu u San Timotju biex bihom naqilgħu l-għajnuna tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek. Fil-festa ta' San Titu u San Timotju inti tqawwija bl-eżempju ta' ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fl-erf bit-tagħlim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbierek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u min rajh ibati ħal-ħobs. Radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, kull darba niklu dal-ħobs. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Salvu u Pawlu Vella, il-mejtin tal-familja Vella. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostlu missierna San Pawl, San Titu, San Timotju u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna wliedna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna l-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrin, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li intrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Nejdu flimkien, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej.
Grazzi Sinjuralla, waħfir li Sinjuralla. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm mażis tiegħek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima niċċelebraw bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa ħanejdu 3 Ave Marijiet dak li l-Madonna talbet il-Karmi Grima. Hemmhekk hemm messaġġ kbir. Għadu nur ta' 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam midfun fil-qabar. U nitlob għalik intom li ħallejtu l-intenzjonijiet tagħkom f'riġlejn il-Madonna, partikolarment il-biera. Intom li jiċċemplu jew tikdbu jew tikkomunikaw magħna u tgħidu itolbu għalina. U għalhekk wara 3 Ave Marijiet wara dil-Quddisa minn minkom irid, partikolarment dawk li ġejtu minn Malta, nagħmel ftit minuti ta' talb fil-kappella, propju fejn hemm il-kwadru nejn il-Madonna semmet leħina. Il-lejla fil-5 itolbu għalina se jkollna laqgħa importanti għal dawk kollha li jagħtu s-servizz f'dan is-santwarju, anke servizz liturġiku. Flimkien mas-saċerdoti u s-sisters l-isqof ikun magħna fil-5, ġibu magħkom il-kuruna tar-Rużarju ħalli nitolbu bl-arma qawwija tar-Rużarju mqaddes. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, il-birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbierkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nsellmula bil-qalb Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem bżonn. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Morru fil-paċi ta' Kristu.